Mill-bidu ta' din is-sena daħlet fis-seħħ il-liġi tal-Equal Pay for Equal Work. Dan ifisser li ħaddiema tal-kuntrattur u ħaddiema impjegati direttament mal-privat issa jridu jitħallsu indaqs għall-istess valur ta' xogħol meta jaħdmu fl-istess land ta' xogħol. Din il-liġi il-ħaddiema tal-kuntrattur se jkollhom l-istess paga u l-istess kundizzjonijiet ta' xogħol bħal ħaddiema tal-post fis-settur privat. Drittijiet oħrajn imħarsa din il-liġi jinkludu fost oħrajn il-ħin tax-xogħol u tal-break, is-sara, ix-xogħlijiet bil-lejl, il-lif ta' matul is-sena u l-ħlas miżjud fil-festi. Fil-programm Insights id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Relazzjonijiet Industrijali u Xogħol Diane Vella Muscat appellat lill-imsieħba soċjali sabiex jiġbdu ħabel wieħed biex din liġi tkun suċċess. U l-appell tiegħi huwa li nittrattaw il-ħaddiem ta' ħaddiem għax finalment aħna hawnhekk kollha ħaddiema issa min għandu l-business u min qiegħed fjuni u jiena DIR ma finalment kollha ħaddiema kuljum inqumu għax-xogħol u rridu naħdmu. Is-Segretarju Ġenerali ta' General Workers Union Josef Buġejja fisser din il-liġi bħala miżura oħra li ħatat idaqqa lill-prekarjat. Kemm kapaċi issa li l-assoċjazzjoni, trade unions, naħdmu flimkien biex jingħata l-abużi għax finalment jiena l-employers dejjem għata jalla jagħmlu iktar ma jagħmlu flus iktar aħjar iktar nitlob żidiet. Però mhux għaskaptu sa' drittijiet tal-ħaddiema. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Aġenziji tat-Temping u l-Outsourcing, Fabio Muscat, iddeskriva din il-liġi bħala pass fid-direzzjoni tajba. Ippropona li kif jiġri f'pajjiżi oħrajn, fl-ewwel sena tagħhom f'Malta l-ħaddiema barranin ma jitħallewx jitilqu għax-xogħol lejn pajjiżi oħrajn Ewropej. Ġie impjegat biex juża l-Malta bħala stepping stone għal pajjiżi Ewropej oħra. Kif nafu li jsir? Mela ġibt impjegat. Qed nistenna li ħajkolli numru ta' impjegati ġejna Malta. U minnhom jitilquli. Hemmhekk intlift il-flus. Meta impjegata Malta ġew Malta jingħata il-viża. Il-viża trattament jista' jsir biex Schengen biha. Għax pajjiżi Ewropej. Għax pajjiż Ewropej. Fi żvilupp ieħor fis-suq tax-xogħol mill-ewwel ta' Jannar ukoll il-ħaddiema tas-settur pubbliku bdew jibbenefikaw minn 3 ijiem ta' carers leave bi ħlas. Dan il-leave jintuża f'każ dawn il-ħaddiema ikollhom bżonn jibqgħu id-dar sabiex jieħdu ħsieb qraba għal raġunijiet ta' saħħa.